Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Illum x'in ġejta sibdin littra tistennini. Tiftakru x'insejħula din littra? Ekku, din hija littra I. Ma m'għandix idea x'kelma tista' tkun. M'għandix istampi li hemm ngħin ituni xi ħiel. Tridu xtejnuni ftit. L-ewwel stampa kalendarju. Ara, n-numru 6. Donna qed naqbad tarf. In-numru 6. Tridu xtejnuni nsib is-sitt xahar tas-sena. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Emmu, is-sitt xahar tas-sena huwa Ġunju. Ġunju u littra I. Xorta għad m'għandix ħiel. Ara, numru ieħor. Dan hu n-numru 29. Qed inkompli nifhem. Tridu xtejnuni nsib in-numru 29 fix-xahar ta' Ġunju. Il-maħtu? Emmu, in-numru 29 sa nimmarkah bil-kulur isfar. Id-29 ta' Ġunju u littra I. Xorta minix nifhem? Ara. Din nota tal-mużika. Tgħid jekk nafasa jiġri. Illum Zizi u sħaba se jmorru sajda man Nannu Mario. Ara daqsxejn kif huma armati biex jistadu. Id-dajsa tan-Nannu Mario kbira u kannella. Għandha moqdif fil-ġenb biex bija jkunu jistgħu jaqtfu fil-baħar u d-dajsa timxi l-qudiem jew lura. Kif joħorġu f'nofs ta' baħar, Zizi u sħaba mill-ewwel jitfgħu jaqbdu jistadu. Tetu għandu qasba tas-sajd kbira u tonnu qabad xi ħaġa. Il-laħwa x'tiġbed naħseb li qbad xi ħuta kbira tetu. Zizi u sħaba qed ikollhom ituħ daqqatit. Il-kol qed jiġbdu u fl-aħħar hawn mhux ħuta qbad tetu, dik żarbuna. Littra I tal-Imnarja. L-Imnarja hija festa tradizzjonali Maltija li niċċelebraw fid-29 ta' Ġunju. Din il-festa hija tassew speċjali għax fiha wkoll infakru ħafna tradizzjonijiet Maltin. Għalkemm l-Imnarja hija festa differenti minn dawk li mdorrijin naraw fl-bliet u fl-irħula Maltin u Għawċin, l-Imnarja tiġi ċċelebrata fil-buskett qalb is-siġar u l-ħdura. F'din il-festa ikun hemm bejjija tal-ħaxix u l-frott. Araw dan il-bejjieħ kemm għandu frott u ħaxix fil-qfief tal-qasab. Il-festa tibda minn ġurnata qabel parata li tidħol fil-buskett. U wara n-nies li attendu ikunu jistgħu jkunu parti mid-divertiment fil-waqt li jduqu ikel tradizzjonali Malti. Waqt il-festa tal-Imnarja fil-buskett, żgur li jirnexxielek tara ħafna annimali bħal baqar, ħemir, naċ u żwiemel fost oħrajn. Fil-waqt li tisma' ħafna mużika folkloristika Maltija bħal Lana. Lana huwa kant
spirtu pront, iġifiri l-lirika tiġi vvintata dak il-ħin mill-annejja tassew bravi. Grazzi it-traqi tal-li ġejt iżżurna, tassew ħaggost niftakar xi jsir din il-festa tassew interessanti. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum se